wara l-ostaklu ta' reċessjoni il-lini tal-ajru qed jiffaċjaw xenarju ieħor xejn sabiħ. Isħaba ta' armiet mil-vulkan Izlandis imblukkat l-spazju tal-ajru bil-konsegwenza li jeluf ta' titjiriet kellom jiġu abbandonati u miljoni ta' passiġġieri spiċċaw maqbuda fl-ajruporti. Il-frustrazzjoni fiħdan il-kumpaniji tal-ajru reġet etfiċ minħabba t-telf ta' miljoni ta' euro f'danni ma' kull jum li għaddi. Favorite News istħarriġ dwar dan u l-taqqa mal-kap tal-Lini Nazzjonali ta' Malta l-Er Malta, Joe Capello. Edru, kuna fettuati għazin, eh, aħna ovvjament, il-kumpanija eh, edha d-daħħal 100.000 euro kull-jum inqas mill-li suppost id-daħħal bħal dan iż tas-sena. Fl-istess ħin għadna nġorru l-ispejjeż kollha tal-kumpanija ġifieri ovvjament l-Ruplani għadhom l-istaf għadhom il-kumpanija ġifieri l-flus ħerġin fl-ispejjeż tagħha imma l-inkam naqas drastikament mijiet ta' eluf. intik ċifra li nista' ngħidlek biha, pereżempju ta bħal bieraħ li normalment suppost l-Ermalta operat 54 titjira, operajna bis-serba ta' xil titjira. għal ukoll li f'dawn il mumenti ħidma kontinua biex jitnaqqas l-inkonvenjent lill passiġiri u qed jagħmlu monitoraġġ tas-sitwazzjoni biex malan lanqas l-ajruplani tal-Air Malta joperaw lejn l-ajruporti li jinfetħu. Minħabba biża tal-ħsarat li sħaba tal-miet tista' tikkawża lil magri tal-ajruplani, kapello assigura li l-Air Malta qed tosserva l-miżuri ta' sigurtà bħal dejjem u l-passiġġieri għandhom iserħu rashom. T-tjeriet ta', ta, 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 ta kull-airline u inklus l-Air Malta dejem ikunu bl-istess livelli ta' operat uh, safe li naħdmu ġifri. Aħna mantirux, defrit li mantirux, jek ikunem leċken dubju uh, li l-intiru għal kemmijiet ta' passiġġieri għadhom maqbuda fl-ajruport internazzjonali ta' Malta, l-aħħar indikaw jindikaw li bdew jinfetħu għat-tajruporti Ewropej. Dan jawgura tajjeb ukoll għall għada finanzjarja tal-linji tal-ajru. Fil-jim li għaddew kienu qed juru dwar ir-restrizzjonijiet żejda li qed jiġu detriment b'detriment għan-negozju tagħhom.